Siro tale benta e Spirito Santo. Amen. Il grazia da Signor Gesù Cristo e la battaglia o la da Spirito Santo con me come cuore. E io da un momento in alio mo speciale il kelma di Gesù e ti edenna bish natuq l'ewel post o da che amenna leila gina uek halina kollax bish nisimaw lilo biex nintaqaw miha, biex ifawarna bil-grazzija tiegħu. Ejja għalhekk, ejja nitlef in-noqa sitan. Nisqal Alla li jista' kollox u lil komputi li l-għandem tafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti ħtija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk intlob il-Maqqazza Marija dejjem fexni. Il-laġl għad-disin kolla u l-il-komuti stolbu għalija il-mulej għal-natana. Mbaġu rasta, iħenna li jina għanna li jista kollox, jaffrinna t-nobietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristo ħnina, mulej ħnina, tridu nfarru l-Alla, ejon farru. Gloria fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-għant l-medmin ta' rida tajba nfaħruk, berkuk, nadurawk, naduk ċieħ rodu l-ħajra gloria kbira tijak u li għalla s-sultan ta' s-sama għalla m-sili testa kollox u li għalla għadini ċesu Kristu u li għalla għaruf talla bin il-missir inti t-naħi l-nubiet ta' dinja xenna lina inti t-naħi l-nubiet ta' dinja il-qattalb tagħna. Int li qed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina għaliex int waħdek qattis, int waħdek mulej, int waħdek il-logħli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-Glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitollu. U għalla ta' dejjem li tista' kollox. Għamel in-nortu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek. U naqdu s-seta tijek b'qalb safja. Bibni Ġesu Kristu zina li u għalla li miegħek jgħixu santa fl-imkiem għall-Ispirtu Santu għal-dejjem ta' dejjem noħdu bnieda. L-ewwel qari, jien wettaqt jiġġieru biex imitt mal-art il-ġnus quddiemu. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej dwar il-midluk tiegħu dwar ċiru. Lilu qbad minn jidu l-laminija biex irnażżan il-ġnus quddiemu. U nħoll il-ħsiem ta' ġembejn is-slaten, niftaħ il-bibien quddiemu, u ebda bieb ma jibqa' magħluq. Minħabba Ġakob il-qaddej tiegħi u Iżrael il-maħtur tiegħi, jiena sejjaħtlek b'ismek. Tajtek isem taġieħ għad li lanqas tafni. Jien il-mulej m'hemmx ieħor ħiefi, m'hemmx Alla ieħor għajri. Jien ħażimtek għad li lanqas tafni biex minn titla x-xemx sa fejn tinżel il-bnedmin jarfu li m'hemm ħadd ħiefi. Jien il-mulej m'hemmx ieħor ħiefi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Għatu l-mulej sebħu għawa. Għannu l-mulej għanja ġdida. Għannu l-mulej fl-art kolla. Xandru fost il-ġnus il-sebħ tiju. Fost il-popli kolla leġubijiet tiju. Nejdu flimkien. Għatu l-mulej sebħu għawa.
għax kbir il-mulej ta' minni faħru ħafna tal-biża aktar mill-allat kollha, għax kollha fruwa l-allat tal-popli. Jahwe u li jagħmel ismawit ngħidu flimkien. Għatu lill-mulej sebħu qawwa. Għatu lill-mulej fuq popli. Għatu lill-mulej sebħu qawwa. Għatu lill-mulej sebħ ta' ismu. Ġibulu l-offerti u witlu fil-ftieħi tat-tempju tiegħu. Ngħidu flimkien. Għatu lill-mulej sebħu qawwa. Inxteħtu qudiem il-mulej b'tiżjin qaddis. Tredu qudiemu nies kollha tal-art. Ejdu fost il-ġnus il-mulej saltan. U li jġudika il-popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessaloniki. Pawl u Silvanu u Timotju lill-Knisja ta' Tessalonika, falla l-Missier u l-Mulej Ġesu Kristu. Grazzja lilkom u slim. Aħna kulħin niżżuħaj lill-Alla minħabba fikom il-kull. U niftakru fikom dejjem meta nitolbu. Niftakru fil-ħidma li hi ġejja mill-fidi tagħkom u fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. Aħna nafu ħuti li Alla jħobbkom u għażilkom għax l-Evanġelju tagħna likom ma kienx biss bil-kliem imma wkoll bil-qawwa bl-Ispirtu Santu u perswazzjoni sħiħa. Il-kelma tal-mulej. Il-wif għal-fat. Għandkom tiddu fid-dinja bħal kwieker u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulejma. Qarrim l-Evanġelu skont San Matteo. F'dak iż-żmien il-Farisej marru bdew jiftehmu bejniethom biex jaraw kif jonsbuh b'xi kelma. U batulu d-dixxipli tagħhom għax jarrjani u qalulu: Maħlem, aħna nafu li inti raġel tħobb is-sewwa. U li triq tagħna tal-liema kif tassewwi bla ma tħabber rasek ħadd għax int lej wiċċ ħadd ma tħares. Ejdinna ħaġa. Mela int x'idilek? Sewwa jew le li wieħed iħallas it-taxxa lil Ċesari. Imma Ġesu għaraf il-ħażin ta' moħħu u qalilhom. Għaliex tridu iġġarbuni jew ġuħbara? Uruni l-minuta il-munita tat-taxxa u rewħ nar u Ġesu staqsiha. Ta' min huma dan il-wiċċ u din il-kitba? Qalulu ta' Ċesari. Imbagħad qalilhom: Mela għatu lil Ċesari dak li hu ta'
Għal dawk li jilgħu ċess hemm manuvra li jgħidula stalemate. Jiġifieri lill-opponent tiegħek lil dak li inti tkun qed tilgħab miegħu ma jkunx jista' joħroġ minnha. Hekk rridu jġibuha lil Ġesù, il-Fariżeja. Iġibuha f'kantuniera. Li wieġeb kif iwieġeb ma jistax joħroġ minnha. U raw bliema mistoqsija sejrin jagħmluha. Tista' tħallas taxxa lil Ċesare sewwa jew le. Jekk jinha jgħidilhom iva ħalsuha taxxa. Il-poplu ngħidu kien idur kontra tiegħu. Jekk kien jgħidilhom le, ir-Rumani kienu jduru kontra tiegħu. Imma lil Ġesù tista' qatt xi darba ġibu f'kantuniera. U Ġesù jagħmel żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda jgħidilhom: għaliex qegħdin iġġarbuni jew uġuh b'oħra? Għax Ġesù jara fil-qalb, jara fl-intenzjoni, jara f'dak kollu li inti għandek f'qalbek. Jafna tajjeb. Aħna m'aħniex ħanġibu f'kantuniera Ġesù. Jista' jkun li lanqas biss jippurtana minnu. Jista' li l-indifferenza tant daħlet fina li lanqas biss jimpurtana dak kull li hemm miktub f'dan il-ktieb qaddis. Imma hu jaf x'hemm fil-qalb tagħna. Hemm jaf kieku qiegħda bħalissa kif jitkellem u x'jgħid. Naħseb żgur li jgħidilna. Tal-biża kollu għaliex. Għaliex dawn in-numri tant ħadulkom moħħkom. Għaliex? Għaliex qed tibżgħu? Ma tridx iddur lejn. Jew għadek taħseb li inti tant il-ħabt f'loli li taħseb li titmexxi kollox int bil-qawwa tiegħek, bil-moħħ tiegħek, bil-kapaċità tiegħek. Min jaf jekk jgħidilniex dawn il-mistoqsijiet illejla. U naħseb għandu ftit raġun. Għax jafna tajjeb. Imma mbagħad jagħmel mistoqsija oħra lil dawk il-Farisej li ġibu rridu jġibuh daru mal-qajt. Forsi dakinhar kienet l-ewwel darba li miżbidej il-flus għax qalilhom tul il-monita u tawk id-dinar. Imma mbagħad tagħmlilhom dik il-mistoqsija u qalilhom tagħmilu dan il-wiċċ u x'hemm miktub. Minnejt din il-kitba? Għax fil-kitba kien hemm miktub Ċesare li ben tala. U inkludi? U qiegħed fit-tempju? Fejn inti dħal biex tpoġġi lilek innifsek u tadura lil Alla? Mela nsejthom il-kmandamenti? L-ewwel kmandament. Jienu l-mulejja la tiegħek u lilek biss għandek taqdi. Mbagħad tiġi tpoġġi fil-but id-dinar
li fih hemm miktub Ċesare li ben Tala. U min jaf li jenna x'jgħidilna mhuwiex ser jgħidilna x'għandek fil-but. Naħseb li żgur ikollna l-mowbajl u ċavetta u xi ftit tal-flus. Imma jgħidilna x'għandek f'qalbek. Mhux xi hija marbuta qalbek. Mal-flus, mal-ġid, mal-poter, mal-ġibdiet tal-ġisem, il-ġibdiet tal-ħżina li jennu ftqilu ftit smajna sambaw fl-ittra l-Galatin tanti semmihom waħda wara l-oħra, iż-żina, il-faħx, il-mibeda, in-nuqqas ta' rażan, it-baħrit, it-sokor. Fejn qalbek? Fejn qalbek? X'għandek f'qalbek? Imma mbagħad jagħtina dak il-prinċipju li tant huwa fundamentali. Għati lil Ċesare dak li huwa ta' Ċesare. Imma lill-Alla dak li hu tagħna. Ħuti. Sakemm it-tnejn imorru flimkien m'għandniex problema. Jekk bħalissa f'Malta u f'Għawdex qed jgħidulna biex nobdu ċertu regoli għalfejn m'għandniex nobduhom. Mhux għall-ġittana. Li tilbes il-maskla li toqgħod attent li żomm id-distanza soċjali minħabba din il-marda u mela le. Imma il-problema tiġi meta dak li qed jgħidilna l-istat u dak li qed tgħidilna it-tradizzjoni tal-fidi tagħna, il-kelma tagħna, l-kelma ta' Ġesù, meta dawn it-tnejn ma jaqblux. Int se jgħid tagħmel. U rajna. Għax fi żmienna daħlu ħafna mentalitajiet u liġijiet li ma jmorrux ħaġa waħda mat-talim ta' Ġesù. Id-divorzju daħħalnieh qed imbagħtu il-konsegwenza tad-deċiżjoni li ħadna. Araw it-trobbija. Araw il-familja, araw dawk li qed jersu lejn iż-żwieġ, kif qed jersu, araw x'mentalità daħlet. Għax ma baxxejniex rasna. Leħ. Divorzju. Żwieġijiet tal-istess sess, meta l-kelma tal-la tgħidilna. Raġel u mara ħalaqhom. U r-raġel għandu jħallu l-missieru l-ommu u mmur jingħaqad ma' martu jsir ħaġa waħda. Raġel u mara. Imma llum l-istat qed jgħidlek, Mulej Ġesù, int ma tifhimx. Ma tifhimx. Iva. Dak li hu tagħna iridu nagħtuhomlhom. Għax hekk ma nagħmlux hekk, il-konsegwenzi kbar ikunu fuqna. Kemm qed jistenna Mulej Ġesù lill-bniedem, lill-Malti, lill-Awċin, jew ġew iduru lejn Alla. Jagħtuh dak li huwa tiegħu. Jagħtuh il-qima li jixrablu. Jagħtuh il-post tiegħu ta' Alla. Jum il-ħadd. Nżejnieh il-Mulej. Jum il-ħadd. U min jaf. Għax li għaddejna minnu anke l-esperjenza tagħna. Meta niġu f'sitwazzjoni meta nfittxu l-qudiesa u ma nsibuhiex. U nibdew ngħidu kemm nibku dak iż-żmien. Li stajt immur inqim lill-Alla. Stajt immur naturaħ, stajt immur nisma' l-kelma tiegħu, stajt immur niċċi fih u jiġi ġo fija.
għal-inkun tijaw. Kemm għandi bżonn, indur lejha. Min jaf. Forsi dak li qed jistenna Alla. Biex ifawarna fil-grazzji tiegħu biex jeħlisna minn din il-marda. Qed nindunaw lill-kapaċità tal-bniedem. Qed falli biex talebha din is-sitwazzjoni. Forsi qed iġibna ftit darna mal-ħajt il-mulej biex nifmuh, biex induru lejh u nitolbuh bħal ma talbuh qaddisin kbar, bħal ma talbitu Santa Margherita Maria la Coq biex ixxelmet l-imħabba tiegħu biex ma jħarris li jidnu bit tal-bniedem li l-egoismu tiegħu ma jitfa u jxxelmet u jfawwa il-grazzi. U jiena nqol kull wieħed u waħda minnkom li qegħdin hawnhekk u intom li qegħdin tisimgħuna. U ngħidlek, int qed tagħti lil Ċeżare dak li huwa ta' Ċeżare. Imma lil Alla li huwa l-ewwel qabel fuq kollox qed tagħtih dak li hu tiegħu. Ibda jew kompli poġġieħ l-ewwel post. U poġġieħ l-ewwel post mhux biss bit-talb tiegħek, imma li t-talb tiegħek ikun jaqbel mal-ħajja tiegħek li inti qed tgħix, mal-fedeltà li jmartek, mal-ġulija, mal-onestà, mal-maħfra, mal-ħniena, mal-imħabba, għamilha ħaġa waħda. U tara kif il-mulej Ġesù ifawwarna bil-grazzja tiegħu. Il-talba tiegħek personali li ħirġa mill-qalb. Itlaw. Dur lejn Alla. Ejdlu. Biex jgħinha. Ħallina tuħ l-ewwel post. Itolbu. Imma tolbu bil-ħniena u bil-qalb. U b'dik il-konvinzjoni li hu se jisma'. U idħol int għalina Marija, Sultana tas-sema u l-art. Slim għalik Marija, bil-grazzi l-mibrija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesù. Għaddisa, Marija u Malla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Waqt li nkunu bil-wiefqa. Il-fidi tagħna nagħmluha billi niċċlu dak kollu li huwa tal-ħażel. U nruħ il-Ġesù li nagħtuh l-ewwel post. Tixħad lil Satana. L-emin kollu tiegħu dak kollu li waqgħa d-nub. Is-superfja, ir-rabja, l-ejra, ir-reba, l-indifferenza, l-disubbidjenza, it-telqa. Is-sena passjonijiet u tpoġġi il-Ġesù bħala jenuku sijiet
fide tana li għana niftaħru l-nis qarru u ċesu Kristu sinna. Amen. Naddu għall-offertorju. Jekint mulli għalla tolħodin kollu. Għabitwit jek tajtna l-ħobs li għedin nuffru l-ek. Pruttalaltu xoħl l-bnidja. Li minnu s-sira l-jina l-ħobs tal-ħajja. Biret għalla għaddeja. Jekint mulli għalla tolħodin kollu. Għabitwit jek tajtna l-imbid li għedin nuffru l-ek. Pruttadili għaw xoħl l-bnidja. Li minnu s-sira l-jina il-xol b'tarruħ bieħ għalla għaddija. Il-qanum li għalla t-għana uħum li unijiet ma għuddijemek u għamil kun joġbuk da s-sakrifiċju li sejri nafrulek nadda għafni menzunijiet u d-nob tijaj neħili. Jitolbu għuti sabiċ dan il-sakrifiċi ti għajba taħko. Ikun joġu pillala l-messir u li jista kollox. Sakrifiċi għati firu gloria tres. Għatina mulej li permess tad-doni għadisa ti għak. Naqdu b-spirtu ħieles. Ullu bil-grazzja tijak nit-natfu nis-saffew bis-saħħada dawn il-misteri r-bijom natfuk bi Kristu sidna il-mulej maħkum. Nerfu l-lub narfu. Nizuħaj il-mulej għal-atana. Sawa uġirat tassew mulej mis-sil-ħatis. Għalla ta' dejjem li tista kollox. Tajjeb u taġġita salvazzjoni tana li dejjem u kullu kien irrodulek ħajja. Għaxin fiħnina tijek ek ħabbejt il-dinja. Li battinna l-libnek il-wahdini biex jibdina. Urritu jisibni den bħanna f'kollox minn barra t-nub. Biex ek tħob fina dak li ħabbejt fiħ. L-obedienza tijok s-sibna minn ġdijt id-doni. Li konna t-lifna minn dis-obedienza tana. Għalek mulej, aħna wkoll mal-anġi. Mal-qaddisin kollha tijak. Ma santinjazzju tal-Antjokja. Infaħru verbir nejdulek. Għadis, għadis, għadis. Mwri għalla tal-eżerġti. Ismawitu l-art l-nija bil-glorja tijek. Osanna fl-għoli ta' smawit. Mbirek minn ġej fissa minn mulej. Osanna fl-għoli ta' smawit. Moment speċjali ħafna. Moment uniku. Bi Ġesu. Ħaj
ħalliċi fost. Ix-xen u għalih. U kull wieħed u waħda bejna. Ix-xenna. Itolbu l-Ġesu. Ġesu maħbub hija salta fuq il-Knisja tiegħek. Qaddis tassew intmu lej. Inti lajt ukoll qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti. Il-baga tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. U dejjem. Tassidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirajħ libati għall-ħobż b'rat il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal. Ħudu kulu wkoll minn dan. Stanu għalġismi. Jiena tal-ikku. Kukod wara l-ikla, xal-kalċi. Reġara t-tilħaj tal-i t-xibri t-tijaw għal. Xudu. U iċarbu menna l-kol. Aċdan u għal-kalċi ta' djemmi. Tal-parti xtiq li jibqatija. Id-djemmi xere tal-iku u għal-ħafna. Għal-maħfra. Ta' t-nubiet. Għamlu ta' t-jukkira t-jie. Il-ġisem id-dem, ruħ divinità, tajjebna kien għażiż sidna Ġesu Kristu. Bit-tpatija nubita u għal dak tad-dinja kollha. Bġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Bġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Bġieħ il-passjoni ħarxa. Mxem ħabba bar minn din li wħed jagħti ħajtu għal ħinu.
mistero. Tal fide dara. Guarda momenti, sama orat. Si io ha già vada. Un fabbro morti ec, male. Un abbro morti di ec. Mi sta neo che sa matice per gloria. O alec hanno namlu dante fkira tal meudu amin ta sina Gesù Cristo. Nufrulek mulli l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi ta' salvazzjoni. Nrodulek ħajn tal-jorġbok tal-qanam u t-timek biex naħtuk. Biċċa kontrana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li jiena li naħdu sehem il-ġisem u t-tim ta' Kristu. Ftakar mulli fil-Knisja tiegħek imxarda ma' dinja kollha. U ltaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Ma l-ġisqof Dana Charles, l-ġisqof Joseph li qed jgħinu, ma s-saċerdoti, ma l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl taż-żemm tiegħek. Ħinna lina l-koħ nitlbuk. Għatina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien ma' Marija l-Verġni mqazza u mal-għomna. Ma l-Apostli, ma l-Qaddisin kollha. Sant Ignazzju, ma San Giuseppe, Qaddisin protetturi kollha tagħna, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabuk b'Ġesu Kristu. Ebbe, bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jiena tal-ilek alla missieli tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġir u glorja għal dejjem ta' dejjem. U flimkien nitorbu t-talba li għallimna Ġesu stess. It-talba tal-messena. Messena li jien titfisma'wiet, jien tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun trid jien kif fis-sema. Ekda fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina l-lum. Għafrilna l-nubietna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la taħannix mit-tġrib, iżda għalisna mit-teħi. Għalisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fit-tjeba għunin għatijek il-bħaġu fizzmenna, biex ikunu xelisa dejjem mit-tnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw. Il-lenu u l-bicija ta' s-salvatur ta'na Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, jgħed l-apostli tijak. Inħallilkom islim, natinkom islim tijaj, tħaris lejt nobietna. Iżaħaris lejt fi l-knisja tijak. Għatijas li mulata li jinti trid fija, tiexu s-santa, għaldejem ta' dejjem. Paċi dal-mulej tkundem magħkom. Għatu l-paċi, ixu xie. Ġisem flimkien mad-dehem ta' Sidna Ġesu Kristu kun iswemmilna se tqarrbna bihom għall-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħ il-nubijiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħ il-nubijiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf talla li tneħħ il-nubijiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li titqarbina mill-ġisom quddiem tiegħek ma tkunx ta' kundannanija. Iżda fehdina tiegħek tuna li ħajsu fil-fejqan ta' ruħi u ġismu. Danu Ġesu. Danu l-ħaruf tagħna. Danu għadak li neħħi n-nubiet ta' dinja. Xin jahna mistiet na' li li kla' għaddisa. Mulej ma' jistolix t-għata t-issa għaftie. Stiet kelma għadda. Ruħi f'kull fer. U Ġesu għed jistitilna. Biex natuħ l-ewwel post. Nesbu. Għad qarbina għadza.
imma ma nesbux bil-nobel mejjet. Bidda bil-mibeda. Bil-reba li jil-flus. Bil-nuqqas tarasa. Bil-pornografija. Għax qabel ma nersaq leħ. Irrid immur nitnaddaf. Fis-sakrament tan-nrar. U mbagħad nerċevija. U intom li qegħdin issegwuna. U tixtiequ titqarbu ma tistax, għamlu tqarbina tax-xewba. Ejtewlu. Itqimuh. U li toħduh. Il-ġisem ta' Kristu.
Uta Kristo għaddisni, ċis għanda Kristo zaħdani. Janta Kristo wisni, il-mata l-kustal ta' Kristo għazilni. Passjoni ta' Kristo sabbarni, oġesu ħanin ismani. Til-bjagi tijek għabini, tħalini għat nifferet mennek. Mill-ladu ħazin ħarisni, bissija ta' mewti sejjaħni, ċe wahdani kil-qani, bix malanġlu għandisin tijek, nfaħrek, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Sammi kien arkanġla, tħol għalina fit-taqbira, kun inti lajnu natana kontra l-ħazin u t-nassis ta' xitan, Iraznu għalla tobu bil-ħerqa. U inti laqgħu fost it-tajja tas-sam. Itfa' bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern lix-xitan. U l-ispijiet ħażin allura ġerew fid-dinja għat-tal-fin tal-irwieħ. Amen. Totus u tos. Kul ma għandi u għaddijak. Marja. Għal dawk li qegħdin magħna issa se nagħlqu din iċ-ċelebrazzjoni eukaristika, ċelebrazzjoni ta' barka. Għalhekk ftit minuti nitlobkom toqogħdu tibqgħu magħna biex sa dan it-tant ukoll nitlobkom sagrifiċċju f'isem il-Knisja Missjonarja, kull wieħed u kull waħda minna jagħti offerta għall-missjoni illum u waħda. U mal-ġurnata missjonarja għadu kem tridu, għadu dak li joġu. Għalhekk nitlobkom toħorġu tixbru u se dan it-tant nisponu l-Ġesu sagramentat u nirringrazzja lill-Fader Rej Toledo li l-lejla oġbu jimlilna l-Knisja tagħna, jimlilna bl-Ispirtu bil-għaliex dak l-importanti. Aħna rridu qawwa u kuraġġ fil-ħajja tagħna. U Fader Rej qed jagħtina dan mhux illum biss, imma kull meta aħna narawh, partikolarment fuq it-televiżjoni meta kull qiegħed jinjetta l-ispirtu tiegħu lill-oħra. Jiena nirringrazzja lil Christian u Christine Borġ bħali u ġveru għadni niftakar. Illi ma nafx kif sar jafni ma għalli huwa Facebook friend mela ħabib shake hands tajjeb u kellu jkunu illi din il-laqa ta' bejnietna isseħ. U qalli mhux tal-aħħar u laqqas tal-ewwel hekk qed li jew smajt ħażin. Meta jogħġobkom ejjew bil-qalb kollha sakemm ma jgħalqu l-nies il-bibien tal-Knisja tistgħu titħlu. Tajjeb Fader Rej. Waqt li qed nitkellem ġietni mal-ewwel Marta. Marta li fetħet il-bibien għal Ġesu. Hekk għamilt int Fader Michael, ftaħtilna il-bib. U l-bib ftaħtu għall-mulej Ġesu. U jiena naf li fik mhux biss hemm il-Marta, hemm hemm ukoll il-Marija. Titqim il-Ġesu ħadd pjaċir u apprezzajt. L-adorazzjoni li tagħmel kull darba li tiċċelebra u tisa hawnhekk għax dik l-adorazzjoni. Tkompletati dik l-innazzjoni dak l-ispirtu li tant għandna bżonn f'dawn il-moment. Grazzi ħafna. Nitolbu. Għamel u lejl bissem li nieħdu fi sagramenti mqazza, nimxu l-qoddin fit-triq tajba,
Ek li neqdew sewa bil-ġid tal-art u nibru fil-erf bil-ġid tas-sama bi Kristu Rusina. Imbirkul mulej, roddu ħaj sejri namlu tal-ftit momenti ta' adorazzjoni bit-talba tal-Kurunella tal-Nina Divina. Sirna li jinti fisma għed, jitqaddis ismek tiġi sant nadek, ikun li trittint kif is-semejda fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja u mija l-mulej miegħek, imbirka jinti fost id-nisa, birek l-frota ġuftijek Ġesu. Jena nemmen fala wieħed il-missili jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu bnu wieħed sina li kien inkonċevut mill-Ispiritu Santu. Tlet Marija Verġni bagħadha taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, mejt u difnuh, niżel il-limbu mat tliet jum għamen bela wiet, tela f'isma wiet qiegħed inaħa tal-imin tal-missili jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin, nemmek fl-Ispiritu Santu, bil-Knisja Mqaddsa Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maqfra tan-nubiet, fil-qawma mill-imwiet, fil-ħajja taż-żmien li ġej. Amen. Intenzjoni għall-konversjoni ta' Malta, ta' Għawdex, biex induru bis-serjetà lejn Ġesu. Bis-serjetà jiena noffrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ, id-divinità. Tajibna kil-għazizina Ġesu Kristu, bit-patija għal-nubiet tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mis-ser etern, jiena noffrilek il-ġisem id-dem. Ir-ruħu d-divinità ta' ibnek l-għażiż sidna Ġesu Kristu bit-patija għan-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. F'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Is
Sirater, jiena nofdilek il-ġisem, id-dem, il-ruħ u divinità, tajbnek il-Aziz, Sina Ġesu Kristu, bit-pattija n-nubittana, għal-dawk ta' d-dinja kolla, fġiħ il-passjoni ħarxa tijaw. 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 Sir-Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz, Sina Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubittana għal-dawk tad-dinja kollha. Fġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mister Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità tajbnek il-Aziz, Sina Ġesu Kristu, bit-tpattija n-nubittana u għal-dawk tad-dinja kollha. Fġiħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Qaddis Alla, qaddis Qawwi, qaddis Immortali, ħedna lilna u d-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis Qawwi, qaddis Immortali, ħedna lilna u d-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis Qawwi, qaddis Immortali, ħedna lilna u d-dinja kollha. Nitolma. U għalla li f'dan is-sagrament għal-ħaġem, għalejtinna t-tifkira tal-passjoni tijak. Għatina nitolbu klin imu misteru tal-ġissem u t-tem tijak. Ek nħossu fina blajeda, dak li rabħitinna l-fidwa tijak, li teħxu s-salda, għal-dijem tal-dijem.
Kun mbirek ala, mbirek nisemim atis tiyo, mbirek Jesu Kristu veru ala un veru bnirem, mbirek nisem ta Jesu, mbirkat adem atsa tiyo, mbirek item aziz tiyo, mbirek Jesu fissantismu sacramenta latar, mbirek l'Spiritu Santu paraclitu, mbirkat birom ala Maria Santissima, Birka l-imqadsa ma kolata konċizzjoni taqqa. Birek it-luħ l-rjus taqqa fil-sema. Birek l-isem ta' Marija veċni għom. Birek San Giuseppe parus kastismu taqqa. Birek għalla fl-anġli għadisin kolla tijaw. Fahru mulejn tom ġnus kolla. Għax bira jitju bitu maħna. Gloria l-missir u l-liben u l-Spiritu Santu. Berikum għalla li jista kollox, missir u l-iben u l-Spiritu Santu. Moru eixu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejli ta' jtaku għati. Grazie għafna. Ekki kuna u xaħat li xie kellimna għana kunu insomma fuq il-sodija. Kumu t-istaw t-kanna. Grazie għafna.